Suġġerixxu udjenza minn 18-il sena il fuq. X'għandna? Bdejnieħor illum, qegħdin fil-Kannerja, għal ma kienx ma naġi ma ngħaddiet. Muskuża, għax hemm il-one play, imma insomma. Spiċċajna fil-Kannerja għax kien hemm Ernest il-Pipe u qabbadni nagħmillu pjaċir u dal-pjaċir. Irridkom tħarbu l-ħija mill-ħabs. Jiena niġi li għamilta. Meta kont nilgħab Monopoly, kienu jtuna kartulejna li kienu jkun fuq get out of chain free. Għandek waħda monontu ilu l-pulizija. Umbagħad beda training. Il-pini mar ħafna ħjar minni, għax jiena meta sparajt, spiċċajt lill-Levana sparajt f'sorba. Ressaq dak l-springu minn miegħi. Jekk terġa' torqodli fuq il-ġerħa biex jevolintik inħassrek u ommok tħossha mid-dar. Imbagħad waslet il-ġurnata biex inħarbu lil Pipe il-Larsen. Panċer! Ma nistax nirranġaw ħi, għadim l-uniform. Għallu fidi, għodu relax, għallu fidi jel-wili. Dana, dan. Aħna tal-pastizja, ma taċċi pastizja? Ma narax għabal medical. Tikċi pastizja? Jelle għaxxena f'namil Ma taċċi pastizja? Taħser u għonna ta' dak il-falser u dak imma mux tijaja. ġejtu għal tas-sitta? Ija fader fil-jogging rajtna kif konna. Sakrifiċju, imma ek laħjar li namlu. O di għazzoppar, di. Jien? Di, mux ta' zoppar di għaw daw li għandhom il-ħanut tal-ħuta u isfel. Dak it-siju. Tara, raftek jena, il-flaħħar rajtek. Kemm inni ma narak, naħseb kontantni novizz jena. Gbirt intu? Gbirt, fin kollim kien. Tajjeb, ġejt għal-qoddis, u xej? Ejja, Ejja, mela, poġġi. Le, fader, ta' mussem poġġi. Għala? Għaxan di toqba. L-okra, mux kulħadd għandu toqba. Soja twila. Mela fil-kas, ek tittoqba l-wieqfa, tella l-offerti. Għabadni kollox mux l-offerti. Tajjeb, sewa. Mela fil-kas, kanta. Eżat t-sekjara, tkun. Ħamur inkanta. Uġġijem, illum mux ħat kantent. Illum intela l-offerti, għanna kantanta. Reġa sebaħ ja mulejja, għati li l-ek dan il-jum,
Ix-xemx tiddi ġmil ta' wiċċek, kull filgħodu mannin u. Mela, wara lejl il-Kanirja jiddi wiċċek. Nittin! Ja nittin! Ninten? Ninten, ja. Tqul li qed tinten. Fej kont, għalej fej barra, għandek xi nittina. Iwa, għandek xi nittina. Biħħata mejtin, għandi żgur ja ħasra. Nsir naf minni, ta' sa tara kif insir naf minni. Għari, ħanara lon, ejja. Sonarxek. Għaj li fej kont, issa. Il-knisja, tista' s-sas il-kappillan, bis-serjetà. Il-knisja, kont titlob iġifieri, taħseb li ħanemnek. Ma min kont? Mal-pini, konferma. Ma nistax nsaqsi lilu. Għax ma nkunx naf dak jekk qed tikdeb jew le b'imnieħru kbir. Issa hi, aqbad kollox. Sewwa, u tlaq lil barra minn dari għax ma rridx narak. Minn dara. Jekk xej, din id-dar hija tiegħi għax id-daret li ommi. Alla jaħfrilha. U għandu x'jaħfrilha. Insomma, għalhekk illum għaw ħanamel statement illi din dari u għawġew jiena ir-raġel. Għatli xi ħaġa? Għandek xi tgħid int? Kontet newden waħdi u bdejt ngħid jien raġel u mhux ħanqod intik ħesil, ħanaqbad mippakja u nitlaq minn armandum. Kemm tgħid li fejn għall-bagalja? Iva, għaġġel. Affadi Robert, ġejt bil-vanta knisja, rrit l-nġorru xi ħaġa? Li mjoġbok liktar? Dan bħal pedestal ta' Santa Marija. Biex nġibsaq ċertinaw. Fej għamiltu il-ħabsi? X'ħabsi fader? Nsibt li mussa narfek, mela xaħat li meta jirbes it-tajzi kollu dak l-imnieħer. Fej jgħat iżommu l-ħabsi. Fader didax! Jimma nidaċ xim fader. Għajdi fej iżommu il-ħabsi. Fader Robert. All right? Iwa, right. Kemmu sabiħet nejdu dal-materjal. Iwa, sabiħ. Pero t-toqad naqadden jek tuqa xina għazajran bit fuq, xjaffiet tabbali. Id-demmi tebba? Naħseb aħjar narib naqab pedestal, u ġvera. Għaddu mi. Għaj li fejt iżommu. Tirrabja jek najdlek. Le, musa nrabja. Għamil pinky promise. Fil-knisja fil-Kanirja. Taħseb li l-lestu sal-10 sul kappellan, għax għandha tiġi l-cleaner u rrid imur innaddaf qabilha. Jien ma nafx għalfejn iġib il-cleaner jekk inti tilħaq listi qabilha. U jienek mamula sur kappellan. San Paul, daw in-nisa għandhom rasom ibs aktar minn tiegħek. Ejja, ibsa. Gillian! Smajt ħali! U għajja sur kappellan. Ma tax li jina dinu għasta smieħ, xi smajt? San Paul kellimni l-ura! Imma b'xi mod irrid nasal l-airport. Ħajja kalmawna għal-affarijiet. Kellimni Gillian, qed ngħidlek kellimni żgur. Mux terġa' tkellmu. Ersaq sul kappellan, ħankellmu jien. Tal-missieru tal-iben tal-Ispirtu Santu għamil. Xi trid minna San Pawl? Naħseb aħjar inbiddelna għal-istil ta' xari. Xaru,
Irrid ibidda xaru. Ta' kif sa nbidlu xaru? Ma nafx eżatt, l-iktar, insibulu parrokka, u taf daqqa waħda kif taħal xaru da. Enta mill-li qed ngħidlek u tara kif kollox ikun sew. Mela, hekk namlu ġilien, ħalli fidi Pawl, ħalli fidi ħammur, u nsiblek parrokka Pawl, ħalli fidej, jarra ġej bil-parrokka Pawl, ġej. Fader Robert, mussa temmen xġara. Se niftħu salon, jaw? Ja masra, kun daqxej rispettus. Kemm il-darba se ngħidlek biex iġġib daqxej rispett fl-affarijiet li jiġru tal-Knisja. Kemm il-darba ħanejdlek biex tkun attent x'qed jiġri hawnġa. Rispettus, x'qed jiġri hawnġa sul kappellan. Kellek raġun, hawnhekk mhux fatali hawn imma spiriti tajbin. Spiriti tajbin. Issa, ħares lejja, għajdli, lim tixraq liktar? Ma ħadar ma parrokkaħ, kappellan. Le, din mhux għalija ja masra, din għal San Pawl u San Pietru. San Pietru. Iva, għax dal-għodu għaztemmen kellimna San Pawl. Lili u l-ġiljen għalinna biex nibdlulu l-istajl ta' xaru. Bobby! Willi, kemm qed nieħu gost li qed narak. Mela bħali. U terġax iddum daqshekk ma tiġi tarana ta' għax jien vera nimmissjak. M'għandekx timmissja ħeja x'issalaw. X'kat li keċċietni mid-dar. Keċċietek imma dik id-dar mhux tiegħek. Tiegħi id-dar? Allura x'minix nifhem? Insomma, m'hemmx nifhem ħammur nippreparalek dik il-kamra tal-guests. U jekk tibża bil-lejl. Ejja. Neġġemmimni għat nufsi singilu ta' mill-ek nammilina jen. Għawilt. Għaw għanibqalek, keċċitni mid-dar, Katlin. Keċċitek mid-dar, id-dar mux tijak. Ejja, ma x'naqbel. Eħx ta'mel, tiqfil għal dik it-tifla tajdela da' sekka u jennik manda, titlaqa jekk hemm bżonn. Kulat tajt li jent fader. Nitlaqa jena. U mela x'tagħmel? U si poħra mela x'tagħmel? Nanta fa moħtok. Bħalissa m'għandix moħħ, jien kollox naf jien ta' U għaxin nitkellmu. Fuq il-bajb l-arsin. Naf, kollox naf. Kollox, dak il-pini, ux vera. Problema mux għalli, ma ġabu ritrat fuq il-gazzetta bib, isu kalzetta frasu u għaraftu mill-lon mimmidu. Għatlu jen, mela btajt ħataħbi dak l-imnier, jisu ġos xaffarieta. Insomma, mux dak il-punt. L-arsin ma jistax jibqa moħbi fil-knisja, anka xil-kappellan għet jaħseb li dik il-San Pietru. San Pietru? Ma għandix ċans nispiegalek, morru. Ma għandi ġo kbira, ma kien ċej. Sej, għamura rassib xaħda fil-friż, hemm Greek yogurt, ġibu, ejja għamurru. Greek yogurt. Iver għana, poġġi ftit bil-qeda, ħana analizzaw. Ser, ma nistax impoġġi bil-qeda biex naanalizza ħabba l-problema tal-anal. Li għandi. Oj, fader, tas-sorbe, kil-kon fil-friza ta' jieb, Ernest, isma nisra, mela. Irridu naraw se nagħmlu biex Hook ma jibqax fil-knisja, għax l-affarijiet qegħdin jikkomplikaw. Għed raġun, wisq nies fil-knisja. Ejt li, dal-għodu qoddista sitta imballata kienet. Mela, ħabba kantanta ras. Xaħti li t-bera tajjeb, ta' Għara, organizzaw ruħna għall-lejla, morru għal-jom. Bala klavi għanna. Zajna tajta, għadina bemmu għadna għosta. Għanna namlu, blizmik tal-irħula tal-ta' manna ħajst, jinqat kilkom. U jien, pieta, ħabbu l-ġeħna għandif sodmi. Mela jien, sod daqs il-blat, ħanuqod blat għal-wajda.
U jien senoq. Intu għat ladira, għax bejn xar u xar għandek riserva naturali. Sorry, accident. Jettaqtin int? Xaħat timissni. Jien naqfa il-vuċi da, kappellan. Kappellan? Min qed isejjaħli? Min qed isejjaħli? Ħieqfu naqra jħasra. Ħankomplu l-pellegrinaċċa għal San Pawl jaħasra. Ejjew, itolbu miegħi. San Pawl. Itlob għalina. San Pietru. Itlob għalina. Itlob għalina. Aj ma sorni. Għarrajt għamilnija. Klana. Marru ħbib, il-bambin ma'kom. Auguri. Nippruvaw nżommu il-bambin barra minn din il-viċenda kollha. Issa jew miegħi forsi jirnexxina nikkonvinċu l-kappellan li San Pawl m'għandux bżonn parrokka tlaqna. Jiġi krata, kumbjon. Ivana, Okay, sir. Ja ħasra, il-qoddim mux l-ura. Ejja, ħodu di għad Manuel il-ħedra Ejja, il-bas il-paraflaw. Taqas nista' nemmen kif ħarbulek minn taħt għajnejk jien. Unfuħ. Allura x'nagħmel jekk kienet fuq l-istage ma ntellaħħiex. Prioritajiet. Sa tinkwetax. Ma nraħħomx darb'oħra da. Għax ma jiżgiċċawx. Good evening. Good evening, sir. Good evening. Liċenzjak ma jimportax. Liċenzja. Good night. Ciao. Kien stat mur. Iskanta kemm jibsom il-balaklava se kulħadd bihom dal-aħħar anke l-ewwel dawk tal-van bihom kienu wkoll ma kienux hum mamma ta' żgur. Le kellhom nieħru kbir ta' wara, nafx qed ngħid. Stenna naqra. Dak ta' wara l-arsin kien? Issa niġi fih dak hu kien? Issa nagħmlu. Ejja, tlaqna. Għana fil-għodu kull-airport, grazzi hija. Ta' xej, di patta ma patta, tal-li ma kxiftix mommi, patta kallarra da moni. Sir, għakon sa' l-pulizija warajna. Le, so, Għom tassa? Darba ma jizgħitxawx. Stenna naqra. L-alarm. X'alar? Nispiċċanna x-shift. Overtime ġifieri. Ma jkollniex overtime. Mela ħanwaqqaf fil-ġemp ta' mhux se nibqa' għaddejjin ma naħdmu żejjed jew. Mela tlaqna d-dar. Naħseb tlifnihom. donnom waqfu, l-importanti li tlifnijom. Domma fro, anka jildija. Will? No, Kathleen. Le, Darlene jien mhux Kathleen. Saj, Darlene. Tajni bija, naħseb. Allura, kif int? U għafimni. Kif tidni nkun? Homesick, so? Homeless, naħseb. U d-darti għaj? Imma għadina bżon tagħmel xi ħaġa dwarha. Ma jistax ikun darek u inti qiegħed barra minn darek. Ma tistax tibqa' tħallija tagħmel li trid bik.
Naf. Imma taf kif inħossni bla saħħa, powerless. Isu, meta tmurlek il-batteri mir-remote tat-television, inti tibqa' taħseb li ma marritlek u tibqa' taqleb. Taf li mhux ernexxielek, inti xorta titprova. Imma x'inhu jibbeżżak eżattament? Asnaf. Għax jekk li tispiċċa waħdek qed ibeżżak m'għandekx għalfejn tinkwieta, għax jien dejjem ħankun hawnhekk għalik. Sorry. Ma jimpurtax. Mhux għax nibża minna ta' Le, ma tarax, mill inti tibża minna. mek tinduna tal-il-bajt. U żgur. Grazzi ta' kollox, hi. Ħammur issa. Ma ġejx nintara, feh? Tajjeb ġej, tajjeb ħafna. L-inkollu li kbina, għaz il-television madu jbikkini jek. Mela mux bħali, għax ma waħadlux il-brekket tajjeb inqellib li kena duġu tajċ kemp kejt u dajt. Dak mux oktopus. Mela, kemm ilu li talaqna, Henry, jiena ma bniex niflaħ namel ta' xogħol kollu waħdi, ta' bodyguard, issa tjajġi jagħmlilna l-interviews. Kwalifikat l-oktopus, għamsal. Jemen sajna sorry, come stai, amico mio? All right, bro, Waħel, Uli. Grazzi ta' kollox. U kontet naħseb. Ħanaqtalek nofs id-dejn li għandi. Ara, mill-lum il-qoddim, kull ma joqsok it-tini, 40,000 għadrit. Fis-serjetà? U mela ħi, namlu drink għandija u nsiru waħda daħna f'daqqax taħseb. Jena ma nistax bizi. Ivana, int, għal-mijaj. Grazzi, Sere. Vera nħu gos ma ta' tiddeċidi jekk għalija. Mela, tu venire me? Kaz, insomma, drinks ninsewa, għaxan til-fadil għetwa. U hija, morru nawx nivvintaw, venire. U ġibba, ħalli fi. Octopus, Willy, amigos, Amigos. Ejju, aiutare? Aspettare, Willy, aspettare. Nara s-sena għamel ħanibatu l-ura d-dar għax biħa u nefd id-dar għawċ se jkonna. Inti taf li li mhux se jdejjaqni jekk jibqa' hawn. Ok, il-prezzo ġusto. Rafade Robert. Ajma, isom klirjaw u l-fatati u inni ma nismajaw nara xaħġa u xek. Mxaħjara xin kun vera nkwetat fuq bil-bicċa xogħol tal-fatati. Isa dik il-bicċa xogħol li għamilna bil-lejla u l-fat li biddinna l-hairstyle ta' San Pawl. Isa ftit għax rajtu li waqa isu kollox f'postu. Ija, isu San Pawl ekxta u hairstyle ġdida. Fader Robert, għandi proġett għallejt f'moħħi, x'taħseb? X'għandek f'moħħok? Ħanidderiġi play, qed nikteb play għax inni ħafna biex nidderiġi play u fl-aħħar sena mela ħanidderiġi. U nimmaġina xi play b'xi messaġġ fiha mhux hekk? Da żgur li fiha messaġġ. Mela, ħanejdlek kif il-stor. Mela, dan ikun hemm fenek tal-Easter sewwa u dan tarfu għax ikollu l-bajt fidejh u jkun qiegħed fil-ġemp ta' triq, ikun qiegħed iferraħ it-tfal f'daqqa waħda. Dan di karozza hekk. U tajru, qed tifhem il-messaġġ. Salih, ma... Umbagħad dan li jtajru jinżel mill-karozza. Sewwa, immur jittawwal, iħares lej il-fenek u jinduna lil dal-fenek mietu. Tista'
Immaġina x'emozzjonijiet ħajkun hemm tfal jibku, għax ħanamel l-special effects ukoll, ħanamilhom iwa, ħanamlu dal-fenek bid-demm itir, partit minn ġismu jtiru, imbagħad. Ta' mhux hija sewda. Ejja, Fader Robert, għax ħatitlef biċċa mill-istorja, ma tifhem xejn, ma toqgħod jergħet. U mbagħad ikun hemm mara oħra għaddejja bil-karozza u di tieqaf għax tara lil dar raġel hija tibki mal-art minħabba l-fenek. Insomma, sem wasalt issa x'taħseb, Qawwija, qawwija ħafna. Ħammu l fuq xi ħaġa oħra. Għalli issa jkun weraq ta' żebbuġ ħabbaħat il-pan, xrajt? Le, m'għandniex, ħoħsib naqrinti. Isma' u speċjal inċensu kolli, ġifieri aqbad u ħossib kollox inti. X'hekk kollox jien ħossib. Fader Robert, tidajx? Jien ma nidajx. Tajjeb, sejjer bil-pal, buona palinna, Isma' cosa nizraw zrarrare, seminare. Għaxix? Ejja, prositi. Kalamatta, xaffarijiet daw, imma xiex ħaxix. Buzbizos, nanieħos, mertuxos. Marijuana. Marija u għana. Sabiħa, rajti xanna. Għardi li mdolodu. Ejjax, ċebti sabiħa. Ta' pjanta jisima Marija u għana. Marijuana, ħaxixa. F'dari, tivvintax ta' tinsix li nissa membru parlamentari. Will insam, mux hawn ġew. Xfija ħazin di? Xfija ħazin, kannabis dik. Kannabis? Demonio tu, demonio! Ma kox da fil-li Marija u għana ejja kannabis? Insa mux hawn ġewwa, u hija mhux se jieħu gost. Fuq kollox dik titdawl u titixxemx. U f'dik il-bitħa ħlifu mdita m'hemmx. Tofe grow jaqmu, Tofe grow jaqmu. Fader. Ismax, Wiz, int kun taf in-nies. Għalli jista' jkun, ma tax minn fejn nista' nġib ħafna weraq ta' żebbuġ. Naf xi ħadd, ma nafx. Imma inta meta tridhom. Mifhem jkunu għandi xahar ieħor tajjeb. Naqdik jien da? Taqdini. Naqdik jien. Il-problema li kont ħankabbar fil-bitħa imma maġba kemm hemm umdita u del. Tix tiġu fejn kabru ġulbina l-knisja? Imma jasra da sħana u dawl għandhom bżonn fader. Sħana nxelula minn heaters? U dawl hemm tal-bambin, Mala Octopus. Pakjare. Knisja. Vatikano Malta. Chiesa. Dopo di me. Kemm idea tajba dik tal-pjanti. Bħas-soltu illi, il-qalb tajba tiegħek hija bla xfar. Jena, sur kappillan, fejn nista nakwesta xi ħaġa, l-parroċċa nakwesta. U rrid tillaqqak. Da ħabib kbir tiegħi li huwa l-ġardinar ta' dil-biċċa xwel tal-pjanti Taljan jgħidu l-Octopus, Kappillano. Għandi pjaċċej. Oħra, sur Kappillan. Miskin, da xi ġralu. Kellu x'inċident imma qatt ma qallet dettalji u mhux ħanitlobhomlu għax da jekk ma jkunx irid jgħidhomlok affarijiet tiegħu. U x'hekk? Naħseb kemm idea tajba da jista' jkun il-fenek. Immaġina dawn jaqla daqqa ta' karozza, jiġi blajt. Iva, Fader, ta' xed jgħid fuq il-fenek u karozza.
Qed jikteb play. Play. Mela nispera li inkluda l-ilmwa, għal din il-play ta' skem mort tajjeb, iżinna l-għaddi tiftakar fil-ħasir ta' riġlej f'ħames iċ-xirka. Kif qatt nista' ninsa. Mort tajjeb, Int mort tajjeb, għax jiena kważi ħassni ħażin. Mal-ewwel fejn taf isni daħħalt imnieħri ġo vażet blue cheese. Propja, kellna għamilna 3 tim jiġu jisprejjaw biex forsi titlaq ir-rieħa minn hawn ġo. Ja, fader, kull ma kelli infection. Kelli infection f'subajja l-kbir, dak l-iswed tas-soltu. Għalhekk għamil żmien twilbil fil-flops, imma saddieli ta' Xiex, sarinna l-ħin ħammorru fader ta' għaliex irrid wasal l-Octopus Anternes għax qed jagħmlu l-interviews. Interviews? Inti taf li dak il-bodyguard li kellu li kien isuqu Harry. Dak sploda. Allura issa qed jagħmlu interviews ġodda għal bodyguards, tifhem? Qed nitħajjer jien ta' ndawwara sew miegħu. Mhux hekk ifhimni, jien ngħidlek fl-istess punt jibqa' kieku Ernest. Għaliex? Għax li kellu splodilu. U splodu ieħor jerġa' jieħu bik. Kiesa fader ta' kiesa ta' vjera. Kunu mberkin. Tistgħu timmaġinaw x'inhu ġej il-ġimgħa d-dieħla minħabba daw l-imberkin ta' xtieri, imberkin, insomma, ma qegħdin fil-Knisja. Insomma, jiena minn hawn infakkarkom biss biex tagħmlu like fuq il-paġna ta' Dan u San u għamlu share tal-wili ħalli ħafna nies jisimgħu b'aħbarna. Jiena sadattant itolbu għalija u jiena għalikom niltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla.